L-Uffiċċju tal-Ombudsman għandu jingħata is-saħħa eżekuttiva biex jitlob informazzjoni mingħand l-entitajiet li jkun qiegħed jinvestiga bil-poter li jimponi sanzjonijiet f'każ ta' nuqqas. Id-dritt taċ-ċittadin li jressaq ilment ikun dritt illi nagħtu kasu, ikun dritt illi aħna l-politiċi imbagħad ir-rapporti tal-Ombudsman verament nagħtu kasom jekk le imbagħad jekk il-politiku jibqa' ma jagħtix kasu nkunu nistgħu niddiskutuhom anki fil-Parlament sabiex dawk ir-rapporti ikunu jistgħu imbagħad jiġu implementati bi pressjoni neċessarja anki tal-Oppożizzjoni. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif it-tnejn filgħodu għamel żjara fl-Uffiċċju tal-Ombudsman fl-għeluq il-25 sena mit-twaqqif ta' din l-istituzzjoni. U għaltaqa' mal-ħaddiema ta' dan l-uffiċċju fejn wara l-apprezzament tiegħu għall-ħidma indispensabbli tagħhom fit-twettiq tar-rwol kostituzzjonali ta' din l-istituzzjoni tant importanti għad-demokrazija ta' pajjiżna. F'din iż-żjara Bernard Grech kien akkumpanjat mid-deputati nazzjonalisti David Agius, Carol Aquilina u Robert Kutajjer. U semma illi l-fatt li diversi persuni jitolbu l-assistenza tal-Uffiċċju tal-Ombudsman ifisser li din l-istituzzjoni tagħti sens ta' tama liċ-ċittadin. F'dan il-kuntest, id-dritt tal-governanza tajba għandu jkun dritt garantit fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna għaliex dan biss verament joffri lil kull persuna is-sens ta' serenità u tranquillità f'istituzzjonijiet illi jaħdmu. Irridu naraw li verament ikonna governanza tajba u allura il-governanza tajba irridu niddiskutu bejnietna anke l-politiċi ma' kull min huwa interessat sabiex ikun ukoll dritt sanċit fil-Kostituzzjoni tagħna. Bernard Grech qal li l-Oppożizzjoni determinata li b'mod ġenwin tissieħeb mal-stakeholders kollha sabiex flimkien titfassal viżjoni ta' governanza aktar ġusta. Aħna bħala politiċi verament nuru l-impenn tagħna biex fejn l-Ombudsman sal-lum maċ għandu biżżejjed saħħa eżekuttiva biex anke jakkwista informazzjoni mill-entitajiet neċessarji li kollu jinvestiga l hemmhekk naraw li nagħtuh aktar poter biex ikun jista' jakkwista dik l-informazzjoni jekk hemm bżonn anki taħt sanzjoni. Min-naħa tiegħu l-Ombudsman Anthony Mifsud qal li kemm ilu mwaqqaf dan l-uffiċċju investiga aktar minn 15,000 ilment. Għalkemm meta twaqqaf l-uffiċċju konna nirċievu xi 1200 ilment fil-sena, issa qegħdin nirċievu 600 fis-sena u dana minħabba raġuni illi ċertu ministeru dipartimenti illi saru funzjonijiet mhux governattivi għadha ma jistax jiġu għandna. Anthony Mifsud saħaq li għalkemm assis l-Ombudsman mhuwiex għadu tal-amministrazzjoni pubblika fejn sa mit-twaqqif tiegħu l-uffiċċju fittex li jrawhem spiritu ta' kooperazzjoni u ta' rispett reċiproku bejnu u l-entitajiet governattivi illi jaqgħu taħt il-ġurisdizzjoni tal-Ombudsman.